Raġel ta' 40 sena li ismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-Qorti affaċċja akkużi ta' vjolenza domestika meta l-Qorti fetħet b'urġenza il-Ħadd filgħodu. Ir-raġel ġie akkużat li tul iż-żwieġ ta' 16-il sena uża vjolenza morali u psikoloġika kontra Martu. Il-Qorti semmet kif il-25 ta' Novembru li għadda l-imputat Allegatament Ħebb Għal Martu kkawżala xi ġrieħi wkoll. L-akkużat talab għall-ħelsien mill-arrest li ġiet milquha mill-Qorti għabbażi ta' diversi kundizzjonijiet. Il-Qorti ordnat li r-raġel jinħeles mill-arrest iżda ma jistax jersaq lejn Martu jew lejn dara. Il-Qorti ċaħditu milli jsifer u rabtitu li jinforma l-Pulizija jekk ibiddel il-post fejn jgħix. Huwa kien ordnat ukoll ħallas depożitu ta' 1000 euro u garanzija personali ta' 2000 euro u li jrid jiffirma kull ġimgħa fl-għassa tal-Pulizija. Il-Qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma.